F'Awwissu tas-sena l-oħra anzjana ta' 67 sena tilfet ħajjita wara li tgerbet f'bankina f'Bormla. L-inċident kien sar fl-10 ta' Awwissu waqt li l-mara kienet sejra l-poliklinika. Hija kienet iddaħlet l-isptar issofri minn emorroġija interna f'rasha. Ftit ta' żmien wara dan l-istazzjon kien irrapporta każ ta' tifel bi bżonnijiet speċjali li waqaf gandot miftuħ mola bniedem. Konsegwenza tek dan it-tifel kien sofra minn diversi ġrieħ inkluż f'wiċċu. Dakinhar missier dan it-tifel kien sejjer jixtri minn ġoħanut filwaqt li t-tifel kien sejjer anzitu. F'Mejju ta' din is-sena mbagħad meta One News kien jgħid fuq il-post raġel tgerbeb f'bankina l darb'oħra. Dawn huma biss uħud mill-inċidenti li ta' kuljum jiġu rrappurtati li jsiru f'Bormla konsegwenza tat-telqa li hemm għaliex il-proġett tal-Baċir numru 1 tħalleq għalura. Dan il-proġett ma kienx biss il-kaġun ta' ħafna inċidenti, iżda wkoll il-kawża ewlenija l-għala tan-negozju tilfu ħafna flus. Bl-istess mod għaliex dan il-proġett li oriġinarjament kellu jkun lest f'April ta' din is-sena u allura spiċċat ukoll ġiet affettwata kemm il-festa tal-Kunċizzjoni kif ukoll il-purċizzjonijiet tant għal-qalb il-Bormliżi dawk tal-ġimgħa l-kbira u tal-Għid il-Kbir. Biex issa l-Bormliżi semmew leħenhom il-ħadd ser tiġi organizzata protesta illi tibda fl-10 ta' filgħodu minn quddiem il-Knisja ta' Santa Teresa u minn hemm titlaq mixja sa triq ix-Xatt.